Ninsabu biss ftit ġimgħat il-bogħod mill-miliet fejn ħafna jibdew jippreparaw għax-xiri ta' regali għal dawk l-iktar eżies għalihom. Xiri li normalment jibda fil-ġimgħa tal-Black Friday fejn ħafna jgawdu minn skontijiet fil-prezzijiet ta' prodotti u servizzi varji. Black Friday din is-sena se jsir fl-24 ta' Novembru b'uħud minn negozji jażlu li jagħmlu roħs fuq ġurnata waħda biss filwaqt li oħrajn joffru deals tajbin fuq ġimgħa jew saħansitra xahar sieħ. Fl-aħħar snin rajna diversi rapporti ta' negozji li kienu iqarqu bil-konsumaturi billi jagħmlu roħs fittizju. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret mill-Kamra ta' Negozji Żgħar u Medji intqal kif dan huwa legali anke waqt Black Friday. Fil-fatt in-negozji kollha għandhom dejjem jagħtu informazzjoni ċara bla ebda bil-konsumaturi jibqa' jibbenefika mid-drittijiet legali kollha. Il-President tal-Kamra ta' Negozji Żgħar u Medji Paul Abela spjega kif l-inflazzjoni qed taffettwa lil kull individwu u speċjali lil dawk bl-inqas sul u bekk il-Black Friday jagħti ċans li wieħed jiffranka minn fuq xirijiet ta' regali. Aħna naħsbu li għandha tkun bħal snin ta' qabel, dejjem kienet suċċess u naħsbu li dis-sena tkun ukoll. Għattini sena konsekuttiva, il-Kamra tal-SMEs qed tniedi sit għal dan il-jum bl-isem ta' Black Friday Malta.eu. Port li ju tajnuna kemm ma' negozju u anke l-konsumatur kif spjegatilna aħjar il-Kap Eżekuttiv tal-Kamra ta' Negozji Żgħar u Medji Abigail Ġus Mama. Wieħed jista' għall-konvenjenza tiegħu jidħol jara x'setturi hemm, x'jixtieq jixtri, x'inhuma l-offerti, il-ħinijiet li ma' lokalitajiet u wieħed jista' jippjana. Din negozja tajjeb ukoll għax ovvjament dan iż-żmien kulħadd ikun qed jiġi bombardjat minn offerti minn barra minn Malta, imma fil-verità li inti tixtri minn Malta hija ħafna iktar konvenjenti. Titqis li m'għandekx delivery cost, m'għandekx iż-żmien sakemm jaslu l-prodotti. Jekk sfortunatament inti jkollok bżonn pereżempju tibdel xi ħaġa, fl-għada stajt mort bdilta u kienet reġgħet għandek, mhux għandek tinkwieta fuq ir-return cost u dawn l-affarijiet. Dan is-sit ma jurix biss li maħwienet għandhom offerti speċjali x'persentaġġ ta' skont qed joffru, iż-żmien meta se jkunu qed joffru l-iskont u jekk joffrux delivery fost oħrajn. Is-sit joffri wkoll iċ-ċans li wieħed jirbaħ diversi vouchers minn negozji f'setturi varji, bis-sem ta' iktar minn 500 ħanut u madwar 170 negozju fost aktar minn 25 settur.